Investiment ta' 3 miljun euro mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qed jitrasforma l-infrastruttura ta' drenaġġ f'Wied iż-Żurieq fil-Qrendi billi għall-ewwel darba jaqqat iż-żona man-netwerk ta' drenaġġ fiż-Żurieq. Il-proġett jifforma parti minn sforz nazzjonali biex jittiebu sistemi ta' drenaġġ ta' Malta, jitnaqqas ir-riskju ta' tniġġis u jkun żgurat li l-komunitajiet kollha jibbenefikaw minn servizzi affidabbli u favur l-ambjent. Fi żjara fuq ix-xogħlijiet li għaddejjin, il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli qalet li għal snin sħaħ il-familji u n-negozji f'Wied iż-Żurieq kellhom jiddependu fuq fosos privati bl-inkonvenjent u riski ambjentali kollha li jiġu magħhom. Ovvjament dan huwa proġett maġġuri f'Wied iż-Żurieq fejn għall-ewwel darba qegħdin ngħaddu s-sistema ta' drenaġġ u kif għaddejjin ix-xogħlijiet qed tiġi mgħoddija wkoll is-sistema tal-ilma. Huwa proġett li joħloq ċertu inkonvenjent imma dejjem b'ritmu maġġel għax irridu li dan il-proġett ikun lest qabel jibda is-sajf meta naf li Wied iż-Żurieq ikun infittex minn ħafna u ħafna Maltin u anki turisti. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja għalli xogħlijiet għaddejjin lejl u nar f'koordinazzjoni sħiħa mal-komunità ta' Wied iż-Żurieq. Nistgħu ngħidu li r-rising main prinċipali li ħajwassal id-drenaġġ mill-qalba ta' Wied iż-Żurieq sal-aħħar punt fin-netwerk tagħna fiż-Żurieq huwa lest. Ġifieri kilometri ta' rising main nistgħu ngħidu li bħala proġett huwa lest fit-totalità tiegħu. Bħala gravity main ġifieri n-netwerk ta' drenaġġ ġol qalba ta' iż-Żurieq nistgħu ngħidu li fit-80% tiegħu il-proġett huwa lest. La darba jitlesta n-netwerk ta' drenaġġ ta' Wied iż-Żurieq se jirrappreżenta investiment fit-tul lejn is-sostenibilità u se jappoġġja kemm lir-residenti kif ukoll l-attività ekonomika fiż-żona għad-deċenji li ġejjin.